Eżis semmija inselmilkom, jiena Francesco Pio Tart nilqakom għat-tieni programm x'fimt u x'tiftakar mill-Amoris Laetitia, il-ferħ tal-imħabba l-eżortazzjoni tal-Papa Franġisku. Il-mużika sabiħa ta' Love Changes Everything tintroduċina għal dan it-tieni programm. Għalikom semmija li inaqadtu magħna propju illum għal dan il-programm. Nixtieq nfakkarkom li din hija sensiela ta' 4 programmi illi f'dawn il-programmi nixtieq naqsam magħkom riflessjonijiet tiegħi imma fid-dawl ta' dak li jiena naqra mill-Amoris Laetitia u ta' dak li nħoss li l-Knisja tixtieq tinterpreta minn dan id-dokument hekk importanti fil-Maġisteru Universali dwar din l-eżortazzjoni tal-Papa. Eżortazzjoni li kif semmejt fl-ewwel programm tiegħi li kien isa introduzzjoni ġenerali għal dan id-dokument, il-Papa Franġisku tagħna wara żewġ sinodi li t-tnejn ittrattaw it-tema tal-familja b'mod partikolari. U dan minnu nnifsu li ġewwa messaġġ għall-Knisja għall-poplu Talla dwar kemm il-familja hija l-qalb il-Knisja. Kemm il-familji tagħna u l-ġid tal-familji tagħna jagħmel parti mill-għoża tal-Knisja madwar id-dinja kollha, hekk illi ħasset il-bżonn illi mhux biss tindirizza żewġ sinodi lil din ir-realtà illi kif ngħidu hija xekk il-bejta hekk taċ-ċiviltà kollha, il-bejta tas-soċjetà illi fuqha tinbena l-ħajja soċjali kollha, imma wkoll dokument ta' ċerta portata. Qed nitkellmu dwar dokument ta' 325 paragrafu, dokument ta' 9 kapitli, eżortazzjoni miktuba mill-Papa innifsu illi qabad ir-riflessjonijiet li għamlu l-isfijiet u għamilhom tiegħu fil-parti l-kbira biex forsi nirrepeti ftit imma bekk infakkar dak li qed l-aħħar darba fuq l-isfond ta' dan id-dokument. Il-kelma Amoris Laetitia tfisser il-ferħ tal-imħabba, hija eżortazzjoni apostolika post-sinodali, jiġifieri ittra twila tal-Papa wara u bħala frott ta' sinodu f'dan il-każ 2 dwar l-imħabba fil-familja. Miktuba mill-Papa Franġisku, imma naturalment il-Papa jibbaża il-kidba tiegħu it-talim li jagħtina f'dan id-dokument fuq talim li diġà kan ħareġ mill-papiet ta' qablu, insemmi partikolarment il-Giovanni Paolo II bid-dokument tiegħu Familiaris Consortio wkoll eżortazzjoni. Mhux hekk biss, imma mbagħad il-Papa jaqbad ukoll it-talim illi l-isfijiet qasmu magħna fiż-żewġ sinodi u dan huwa sabiħ jekk ta' dan id-dokument illi jiġbor verament il-kuntest sħiħ tal-Knisja kollha, dak li l-Knisja qed tirrifletti llum dwar il-familja u dak li l-Knisja tisma' minn fuq fom il-familji infushom. Jiġifieri l-esperjenza tasal mingħand il-familji għand il-Knisja u l-Knisja tpoġġiha f'dan id-dokument sabiħ biex terġa' tagħtiha lura lill-familji imma tid-darba imdawla mit-tagħlim tal-Vanġelu ta' Kristu. Dak hu sabiħ li l-Knisja tara dak li hu uman imma imbagħad tinterpretah, taqrah biex ngħidu hekk fid-dawl tad-divin. Hekk il-kelma ta' Alla għandha dejjem dawl għal kull ċirkustanza, għal kull sitwazzjoni tal-ħajja tagħna. F'din l-introduzzjoni tiegħi inkompli ngħid illi hija eżortazzjoni indirizzata lill-isfijiet, lis-saċerdoti, lid-djakni, lill-persuni konsagrati, imma mbagħad anki lil koppji miż-żewġ ansara u lill-lajċi, il-fidili lajċi kollha. Hija affirmata fis-19 ta' Marzu 2016 solennità ta' San Giuseppe, patrun tal-Knisja Universali, u mbagħad ġiet imxandra fit-8 ta' April. X'inhi d-differenza? L-aħħar darba ma lħaqx spjegajt din id-differenza xkejkna li forsi hija sekondarja, ma id-dokument ikun iġib firma li normalment
ikollha ċertu sinifikat marbuta ma' xi festa, ma' xi data partikolari. Naturalment ma jfissirx li d-dokument jixxandar f'dak il-jum, imbagħad jgħaddi minn proċess sakemm imbagħad l-eżortazzjoni jew id-dokumenti kulli jkun jiġi imxandar pubblikament quddiem il-medja, quddiem id-dinja. U dan allura kien għadda spazju ta' 3 ġimgħat wieħed ieħor jew 15. Propju jidir li dan kien seħ propju għax konna fil-qalba ta' żmien ir-Randan u l-Papa stenna jisu li jgħaddi l-ġimgħa imqazza. Din l-eżortazzjoni, kif diġa semmejt, hija maqsuma f'9 kapitli illi huma dawn. Illum ħanerġa' nsemmihom fil-bidu ta' dan il-programm u nidħol issa aktar fil-font kapitlu u llum naqbad jekk il-ħin jippermettilna l-ewwel 3 kapitli, l-ewwel 3 minn 9. Jibda b'introduzzjoni, imbagħad jagħtina tagħlim dwar l-imħabba u żwieġ fid-dawl tal-kelma ta' Alla, fil-fatt il-kapitlu jġib l-isem għad-dawl tal-kelma. Imbagħad it-tieni kapitlu huwa dwar l-esperjenzi li għaddejjem minnhom illum u l-isfidi tal-familji, allura appuntu jaqbad ċirkustanzi differenti, verament huwa kapitlu rik dan għax iħares lejn il-familja kif inhi qed tgħix illum, x'inhuma l-isfidi li għandha qudiemha, x'inhuma l-esperjenzi tal-familji. U qed ngħid huwa rik għax propju hawnhekk jidher il-kontribut kbir illi taw l-isfijiet fiż-żewġ sinodi il-bagalji biex ngħidu hekk li huma ħadu magħhom fis-sinodi illi ġabu magħhom mill-esperjenzi konkreti tal-familji fil-knejjes tagħhom. Jiġifieri biex inġib eżempju prattiku l-isqof tagħna, l-isqof Mario Grek, fis-sinodi l-esperjenzi tal-familji Maltin u Għawċin. U bħalma għamel l-isqof tagħna għamlu sfijiet mill-4 irkejjen tad-dinja. U jisom l-esperjenzi prinċipali li għaddejja minnhom il-familja llum fil-millenju l-ġdid huma espressi f'dan il-kapitlu sabiħ li fil-fatt huwa pjuttost kapitlu twil. It-tielet kapitlu mbagħad huwa ħarsa lejn il-vokazzjoni tal-familja fid-dawl tas-sejħa ta' Ġesu. Hekk Ġesu li jagħmel sejħa hekk lill-familja biex tgħix l-imħabba propju kif xtaqa il-missier. Ir-raba kapitlu jidħol fil-qalba tal-imħabba fi żwieġ. Huwa l-isbaħ kapitlu f'dan id-dokument, dan mhux qed ngħidu jien biss imma jgħidu wkoll il-Papa, illi meta tkellem dwar din l-eżortazzjoni qala ċara tont illi huwa l-aktar kapitlu profond, l-aktar kapitlu sinifikanti anki għalih illi tawolna. Jien ngħid illi mill-kapitli kollha dan huwa l-kapitlu li ħareġ żgur mill-pinna tal-Papa. Għalfejn qed ngħid dan għax dokument bħal dan għalkemm iġib il-firma tal-Papa, imma ikun hemm fih il-kontribut ta' ħafna nies, esperti li l-Papa jikkonsulta, illi jitlobhom iħejjulu partijiet li jumbatu jirreveti u naturalment l-aħħar kelma tkun dejjem tiegħu. Jiġifieri min janalizza sewwa anki mod letterarju biex ngħidu hekk u fl-istil tal-kitba dokument bħal dan, jinnota li hemm iktar minit waħda. Anki l-istili, mhux dejjem ikollok stil unit mill-bidu sal-aħħar, propju għax ġustament il-Papa jitlob l-ekspertiż ta' dawk illi anki fil-Knisja imma anke minn barra huma mitħla sew tal-oqsma partikolari tagħhom. X'qed ngħid, jiġifieri jekk qed jagħtina kapitlu li semmejt fil-bidu għad-dawl tal-kelma li huwa dwar l-iskrittura, bil-fors li l-Papa jitlob il-Biblisti biex jgħinuh fl-espożizzjoni tal-argumenti tiegħu dwar kif iż-żwieġ u l-familja u l-imħabba jsibu l-eruq profondi tagħhom fl-iskrittura mqazza. U meta naslu għar-raba kapitlu ninnotaw illi hemmhekk hemm iktar li tal-Papa, l-istil tiegħu. Il-Papa notajnieh mill-bidu illi għandu dan mhux qed ngħid xi ħaġa biex nikkritika lill-Papa, imma il-Papa mhuwiex Taljan, huwa ta' lingwa Spanjola u Arġentin. Allura it-Taljan tiegħu mhuwiex Italjan mirqum ħafna, ġieli anki min joqgħod jisma' l-udjenzi tiegħu peress li jkunu spontanji partijiet minnhom, jinduna li jieħu żbalji anki grammatiċi. Allura f'dan il-kapitlu mhux qed ngħid li għandu l-iżbalji imma naturalment huwa kapitlu li huwa dokument li kollu ġie rivetut anki għat-Taljan. L-ewwel nett dokument inkiteb bl-Ispanjol. Jiġifieri kien hemm dokumenti li fi żmien Ġwanni Pawlu II li l-ewwel inkitbu bil-Pollak.
kien hemm dokumenti illi l-ewwel inkitbu bil-Latin. F'dal każ Franġisku naturalment iħossu komdu jikteb bil-lingwa materna tiegħu il-mother tongue u dak huwa l-Ispanjol. U qala wkoll din li kitibha bl-Ispanjol. Xiġri mbagħad ikun hemm uffiċċji fih dan il-Vatikan fi Santa Sede li jagħmlu traduzzjonijiet immedjati li jieħdu żmien tagħhom biex meta joħroġ id-dokument kif ħareġ dan fit-8 April meta ġie mxandar, dan diġà ħareġ bil-lingwi uffiċjali. Jiġifieri joħroġ bit-Taljan, bl-Ispanjol, bl-Ingliż, bil-Franċiż, bil-Ġermaniż, u mbagħad wara li joħroġ bil-lingwi prinċipali jibda jiġi tradott ukoll b'lingwi oħrajn kif ġara pereżempju bil-Malti, imma dan jieħu ħafna iktar żmien. Jiġri dawk it-traduzzjonijiet prinċipali li jsiru uffiċjalment fil-bidu ikunu saru f'dak il-perjodu qabel id-dokument joħroġ għad-dawl. Jiġri jkunu għadu ma derx id-dokument biex joħroġ mill-ewwel b'dawk il-lingwi u ssibhom mill-ewwel disponibbli fuq is-sit tas-Santa Sedi tal-Vatikan. Imma mbagħad ma' żmien naturalment jibdew isiru traduzzjonijiet oħrajn fil-lingwi l-oħra illi ma jkunux il-lingwi ewlenin. Issa f'dan il-każ u ngħid ukoll illi f'dal proċess illum laqqas għadek tistenna li bil-fors issir traduzzjoni għal-Latin fejn qabel il-Latin kienet kull ewwel lingwa, illum dokument bħal dan mhux bil-fors jiġi tradott għal-Latin għalkemm l-edizzju tipika suppost strettament tkun dik Latina. Il-Latin għadu il-lingwa uffiċjali tal-Knisja, però naturalment għal ħeffa u għal pratteċità huma użati ħafna lingwi oħrajn, fost l-oħrajn anki fil-Vatikan stess, it-Taljan u l-Ingliż. Imma biex nerġa' lura għal minn fejn tlaqt. Il-kapitlu 4 huwa kapitlu li ħareġ mill-pinna tal-Papa, jirrifletti l-ħsieb tal-Papa, għandu l-istil tal-Papa Franġisku u aktar sempliċi anki biex tifmu. Għalfejn hu sabiħ u daqshekk ċentrali dan il-kapitlu. Għax il-Papa Franġisku f'dan il-kapitlu jaqbad dak l-innu sabiħ tal-imħabba li nsibu fl-ewwel ittra ta' San Pawl il-Korintin. Biex niftehmu dak it-test sabiħ li ħafna rajjes jażlu għall-liturġija taż-żwieġ tagħhom anke jekk forsi ma jifhmux il-profondità tiegħu u kemm jimplika affarijiet, jiġifieri kemm huwa eseġenti dan l-innu dwar l-innu l-imħabba anzi, l-imħabba taf tistabar u tħen, l-imħabba miexa jura ma żomx f'qalba ma tintefax bija n-nifisa, eccetera, eccetera. Lista ta' kwalitajiet illi San Pawl jagħti lill-imħabba fid-dawl naturalment ta' Kristu u tal-imħabba ta' Kristu lejn il-Knisja. U l-Papa jaqbad biċċa dan l-innu u jikkommentaħ, jiġi jisu kommentarju fuq dan l-innu lill-imħabba. Il-5 kapitlu jitkellem dwar il-frott tal-imħabba, l-imħabba li ma tistax tkun magħluqa għal-ħajja. Allura l-imħabba illi ssir għammiela biex nużaw kelma sabiħa Maltija, bit-Taljan fekondità, jiġifieri appuntu l-imħabba fi żwieġ b'xi mod għandha twassal għal-frott li jidher fl-uliet. L-imħabba tal-miżżewġin tidher verament bħala mħabba autentika jekk tagħti il-frott. Ma jfissirx li minn ma jistax ikollu tfal l-imħabba tiegħu mhix autentika, imma jfisser li l-imħabba għandha tkun miftuħa għal ħajja dejjem bqies, dejjem bippjanar, imma hija mħabba miftuħa għal ħajja. Dan huwa l-mod kif il-Knisja tħares lejn l-imħabba fi żwieġ. Tantu hekk li sa mill-bidu iż-żewġ fini ta' żwieġ kienu dawn l-imħabba tal-miżżewġin lejn xulxin u l-uliet, il-prokreazzjoni. Is-6 kapitlu jagħti xi perspettivi pastorali. Allura mhumiex soluzzjonijiet, m'hemmx question and answer, m'hemmx mistoqsija u tweġiba, m'hemmx problema u soluzzjoni f'dawn il-każi, imma hemm modi ta' kif il-Knisja tħoss illi tista' tindirizza ċerti problematiċi llum fil-ħajja taż-żwieġ. Is-7 kapitlu il-Papa ħass li kellu jdaħħal ukoll dan l-element importanti f'din l-eżortazzjoni jitkellem dwar edukazzjoni aħjar tal-uliet. Araw kemm dan id-dokument ma jitkellemx biss fuq jekk id-divorzjati għandhom xi tqarbnu, kif ħafna ippruvaw jillimitaw u jgħidu li dik hija l-unika ħaġa li tiswa minn dokument bħal dan. 325 paragrafu qed jagħtu tant u tant perspettivi sbieħ. It-8 kapitlu huwa indirizzat primarjament lejn l-operaturi pastorali, lejn il-saċerdoti, l-isfijiet, il-Knisja f'dik li struttura tagħha, u fil-fatt huwa u sabiħ ukoll it-tens li fih qiegħed
il-titlu, insieħbu jew nakkumpanjaw, niddixxernu kelma daqsxejn tqila li tfisser namlu jekk nirriflettu u naħsbu dwar id-deċiżjonijiet li rridu nieħdu u nintegraw id-djufija. Jiġifieri huwa kapitlu importantissimu, ħafna waqfu fuq dan il-kapitlu fil-fatt għax huwa l-kapitlu li fih hemm forsi xi proposti ġodda ta' kif il-Knisja għandha iġibruha ma' dawk li huma dgħajfin. Il-terminu dgħajfin jiġbor fih ħafna għadiet partikolari tal-familji minn dawk li sfaw vittmi ta' abbużi, għal dawk li kellhom jinfirdu, jisseparaw, għal dawk li huma divorzjati u daħlu fit-tieni relazzjoni, għal dawk li adottaw stil ta' ħajja differenti minn dak li huwa norma fil-ħajja ta' żwieġ, għal dawk li għandhom tendenzi omosessuali. F'dan il-kapitlu il-Knisja tindirizza kif għandha issieħeb ta' kumpanja u tintegra kemm kelma sabiħa lid-dgħajfin. Jiġri dawk li forsi qabel aktar konna ħarsu lejhom bajnejn ta' mħalfin biex niġġudikaw, biex nagħdu ġudizzju fuq dik is-sitwazzjoni u fuq il-persuna, il-Papa issa qed jgħid ejja nkunu iktar persuni li kapaċi nifmu s-sitwazzjoni, kapaċi nadru n-nuqqasijiet, kapaċi nħobbu billi anki insieħbu, ġifiri nimxu pass ma dawk li qed ibatu qed isibuha bitqila biex jagħmlu ċerti passi fil-ħajja tal-żwieġ tagħhom jew tar-relazzjonijiet tagħhom u nintegraw hekk jispiċċa, jiġifieri insieħbu, niddixxernu u nintegraw. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar dal-persuni jridu jħossuhom parti mill-Knisja. Issa il-kif mhuwiex dejjem ċar daqskemm naħsbu, fissirx li pereżempju is-soluzzjoni biex nintegraw li d-divorzjati hija li intuhom mitqarbin. Jista' jkun illi f'ċerti każi dik hija l-punt fejn iridu jaslu. Imma jista' jkun li fil-każ ta' oħrajn b'deċiżjoni li ssir anke ma' meqed jakkumpanjahom dan isir billi jingħataw responsabiltajiet partikolari fil-Knisja, ministeri, jew jagħmlu mixja ta' rikonċiljazzjoni kif għad nitkellmu meta nittrattaw aktar fil-qrib dak il-kapitlu. L-aħħar kapitlu d-9 huwa verament espożizzjoni sabiħa tal-ispiritualità taż-żwieġ u tal-familja. Il-Papa għandu argument sabiħ ħafna illi fil-fema tiegħi hekk forsi ftit waqfu fuqu. Jgħid isma' jgħid il-familja hija il-post fejn in-nisrani jista' jsir qaddis. Ħafna drabi forsi naħsbu li ġol familja bid-diffikultajiet kollha li hemm bil-forsi kultant nuqqas taqbil, bl-imperfezzjonijiet, wieħed irid joħroġ mill-familja u jsib xi ambitu ieħor, xi qasam ieħor fejn jista' jitqaddes, fejn jista' jipperfezzjona l-ħajja spiritwali tiegħu. Allura forsi ħafna ħallu l-ambjent tal-familja biex jagħmlu mixja lejn il-perfezzjoni fil-ħajja nisranija f'xi komunità jew billi jikkonsagraw ħajjithom jew f'postijiet oħrajn. Ma jfissirx li għal xi wħud din mhijiex il-vokazzjoni, imma din ma jeskludix li fil-familja, fil-qasam tal-familja, bl-imperfezzjonijiet, bl-isfidi kollha li toffri, imma bl-imħabba mejxa verament b'mod nisrani, wieħed jista' jsir qaddis. U din hija aħbar tajba, eżis semmija, illi int bil-ħajja li qed tgħix fil-familja tiegħek, anki jekk tħoss li hemm ħafna imperfezzjonijiet, inti titissir qaddis u dan tagħmlu billi tħalli lil ħaddieħor jgħinek lil ħutek, lil ommok, lil missierek, lil oliedek, anki lil dik il-persuna li inti tħobb imma mhux qed titrodlok lura imħabba u bil-mod kif inti tħobbhom ukoll inti tista' ssir qaddis. Fl-aħħar nett imbagħad għandna konklużjoni jew ukoll hija konklużjoni sabiħa ħafna li tispiċċa bit-talba illi matul is-sentejn tas-sinodu il-Papa ħeġġeġna biex nitolbu u reġa' ipproponija fl-aħħar ta' dan id-dokument. It-talba lill-familja imqazza illi inħeġġiġkom ukoll biex titolbu permezz tagħha naf li fil-komunitajiet tagħna konna anke qed nitolbuha fil-knejjes matul iż-żmien tas-sinodu imma talba li hija proposta sabiħa ta' kif nitolbu u nkomplu nitolbu permezz tagħha anki issa li għaddew is-sinodi.
Allura biex niġbru dak kollu li jedna l-Amoris Letizia teżamina s-sitwazzjonijiet tal-familji llum, jiġri titlaq mill-konkret. Ġara fil-ħajja tal-Knisja li ġieli l-Knisja ipprovat tipproponi ċerti affarijiet billi titlaq minn ċerti idejat li jkollha. U meta inti tibqa' fl-arja, meta forsi jkollok idejat sbieħ kemm ikunu sbieħ li jkunu l-ideal, imma ma tmissx ir-realtà tal-bniedem tal-lum, dawk l-idejat jgħaddu minn fuq l-irjus. Allura l-Knisja llum femet illi hemm bżonn biex twassal proposta titlaq mis-sitwazzjoni konkreta. Illum il-familji fejn huma? F'liema sitwazzjoni jinsabu. Jekk qegħdin fit-tajn biex ngħid hekk, inut li nipproponilhom xi ħaġa fuq isħab. Jiġifieri hemm bżonn niċċappas bit-tajn tagħhom biex nuża dan it-terminu. U hemmhekk ġottajn illi qegħdin fih il-familji tagħna, li qed fih il-bniedem tal-lum, jiena inwassal l-imħabba ta' Kristu. U mbagħad jekk nagħmel dan, inkun nista' ngħinhom jinqalgħu minn dak it-tajn. Qed nuża eżempju sempliċi tafux, imma biex nurikom kemm il-Knisja tħoss li għandha titlaq minn realtà konkreta. Imbagħad tfakkar f'aspetti tat-tagħlim tagħha dwar iż-żwieġ u l-familja, jiġifieri il-Knisja mhix tmur laqqas li xkemm pass lura mill-proposta tal-Vanġelu, għax kien hawn ukoll min qal dal-argument issa il-Knisja insietu t-tagħlim tal-Maġisteru, insiet x'kienet tgħid dwar id-divorzju, dwar is-separazzjonijiet, insiet x'qal Kristu dwar id-divorzju, pereżempju. Le, mhuwiex il-każ. Il-Knisja tibqa' anki permezz ta' dan id-dokument tipproponi it-tagħlim ta' Kristu, ix-xewqa għall-imħabba perfetta jista' jkun anki fil-familja. Imma l-Knisja taf illi aħna l-bogħod mill-perfezzjoni, l-bniedem ma jista' qatt jgħix l-imħabba fil-perfezzjoni. Il-modell huwa dak tal-imħabba ta' Kristu lejn il-Knisja tiegħu. Imma dan il-modell ngħixuh mbagħad kulħadd bil-limitazzjonijiet tiegħu. Jiġifieri ma tfittix li tafferma il-familja ideali ma teżistix. Ma teżistix eżis semmija il-familja ideali. Jiġifieri dik il-familja li għandha id-dar isa palazz mhijiex il-familja ideali. Dik il-familja fejn minn barra kollox jidher sewwa u donnu m'hemm l-ebda problema mhijiex il-familja ideali. Verament, laqas il-familja ideali, il-familja fejn il-membri qatt ma jiklu flimkien fuq il-mejda tal-ikel, laqas dik mi l-familja ideali, jew il-familja fejn kulħadd idaħħal ħafna flus imma il-mentalità lura li tmexxi il-familja qisha ta' negozju u mhux ta' bnedmin ta' demmu l-laħam, dik laqqas hija l-familja ideali. Fejn qiegħda l-familja ideali? Il-familja ideali qiegħda fejn hemm xewqa verament illi l-persuni jifmu, jaċċettaw u jħobbu lil xulxin kif huma biex jgħinu lil xulxin jikbru. Jiġifieri mhux biex nħallu lil ħadd ieħor imperfett kif inhu, imma biex jien bl-imperfezzjonijiet tiegħi ngħin lill-persuna l-oħra fl-imperfezzjonijiet tagħha biex insiru xi ftit aħjar. U biex nagħmlu dan għandna bżonn ta' Kristu. U allura dan id-dokument huwa konxju ta' realtajiet komplessi imma tassew onja li hemm fil-ħajja ta' kuljum tal-familji. Fl-aħħar mill-aħħar id-dokument jisħaq fuq l-urġenza li l-Knisja u l-ministri tagħha, ġieli s-saċerdoti primarjament, ikunu qrib tan-nies. Hija x'inhi il-qagħda illi fiha n-nies jinsabu. Jew iħossuhom kemm iħossuhom imbeda mill-Knisja. Biex hekk nistgħu nifhmu, nistgħu nsieħbu, nistgħu nintegraw u jista' jkollna dirajna miftuħa qed ngħid il-Knisja, speċjalment għal kull min hu miġruħ u mweġġa. U nikkwota hawnhekk l-artiklu 296 li jgħid hekk. It-triq tal-Knisja mhijiex dik li tikkundanna għal dejjem, imma li ssawwab il-balzmu tal-ħnina ta' Alla fuq dawk kollha li jitolbu ilha b'qalb sinċira. Mhijiex it-triq tal-kundanna, it-triq li tal-imħallef li jaqta' s-sentenza, imma t-triq tal-imħabba, triq ta' Ġesu illi meta kien jiltaqa' mal-midinbin kien jgħidilhom irrid niġi għandkom. Ħares lejn Zakkew fuq is-siġra u jgħidlu Zakkew isa inżel minn hemm għax illum jeħtieġli araw il-ġmiel ta' dan il-verb. Jiġifieri għandi bżonn. Ġesu jagħmlu bżonn tiegħu illi jidħol għand il-marit, għand il-midneb biex jibdel dik is-sitwazzjoni bil-ħlewwa tiegħu, bl-imħabba, bil-balzmu tal-ħnina ta' Alla u lil bniedem midneb jerġa' jrodlu il-ħajja.
Dan huwa din hija l-loġika li semmejt anki l-aħħar darba fit tmiem il-programm tal-ħniena illi tmexxi wkoll il-Papa Franġisku meta jagħtina dan id-dokument sabiħ Amoris Laetitia. Ejja lekk issa nidħlu ftit fuq il-kapitli illi għandu dan id-dokument u nibdew b'kapitlu wieħed għad-dawl jew fid-dawl tal-kelma. Kapitlu illi huwa mifrux bejn il-vers, l-artiklu jew paragrafu 8 u l-paragrafu 30. Il-Papa hawnhekk qed jagħtina riflessjoni dwar l-Iskrittura mqazza. Jiżviluppa primarjament meditazzjoni sabiħa ħafna fuq is-Salm 128. Huwa salm sabiħ ħafna s-Salm 128 illi huwa karatteristika tal-liturġija tat-tieċ ludi. Fit-tieċ ludi dan is-salm kien ċentrali. Il-lud kienu jitolbu permezz tas-salmi u żgur li anki fil-liturġija tat-tieċ ludi li kienet liturġija sabiħa ħafna kif nieħdu ħiel anki mill-Vanġelu u minn kotb oħrajn tal-Iskrittura kien jinqara dan is-salm. Isimgħu kemm hu jinqara jitkanta, isimgħu kemm hu sabiħ. Huwa wkoll karatteristika ta' żwieġ nisrani sadattantax, jiġifieri anki aħna l-liturġija tagħna bnejnija ħafna fuq dik l-udija. U jgħidlek jaqrek dan is-Salm 128. Ħieni kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol, ħieni jent u risqek tajjeb. Martek tkun bħal dilja għammiela fl-irkejjen ta' darek u liedek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ara kif ikun imbirek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem matul ħajtek kollha. Jalla tara u liedek. Slim għal Iżrael. Ekku, salm tas-sew sabiħ illi juri hekk isu dan l-awgurju għal dawk illi jibżgħu mill-mulej, imma huwa awgurju wkoll għal familja illi tgħix għad-del ta' Alla. Jgħid martek, qed jgħid lir-raġel f'dal każ, tkun bħal dilja siġra, jiġifieri dilja illi tipproduċi l-għeneb u l-inbit illi huwa simbolu tal-ferħ u simbolu ta' dak kollu li huwa abbundanti, fil-fatt dilja għammiela, dilja li tagħti l-frott, mhux dilja mejta. Fl-irkejjen ta' darek. U liedek bħal xitel ta' żebbuġ mill-ġdid, simbolu ieħor qawwita tal-abbundanza, tat-tjieba, tal-ferħ, żebbuġ, madwar il-mejda tiegħek. Mhix sitwazzjoni idillika din, jiġifieri isu sitwazzjoni maqtuha minn realtà idealistika illi ma tistax teżisti, imma hija dak li jixtieq Alla mill-familja, hekk familja maġbura madwar il-mejda bimħabba tal-ġenituri u tal-uliet, hekk is-salm jawgura b'mod sabiħ jalla tara u liedek għax hemm miżbaħ milli il-ġenituri jsiru ranniet u jgawdu lill-uliet u liedhom u jerġgħu jgħaddu mill-esperjenza ġenitorjali fit-trobbija tan-nepotijiet. Jiġifieri huwa salm verament li jesprimi is-sitwazzjoni il-qagħda ideali ta' kull familja. Familja li tibża mill-mulej, familja li tgawdi l-imħabba ta' xulxin, mhux biss il-miżżewġin ta' xulxin imma wkoll tal-uliet u jaraw ir-rispett u l-imħabba ta' uliet u liedhom. Il-Bibja naqraw f'dan il-kapitlu sabiħ hija mimlija bistejjer ta' familji. Kif tiftaħ l-Iskrittura? Tiftaħ bi-storja ta' raġel u mara, Adam u Eva, illi f'din l-ewwel familja Alla jixtieq li jkollu sem. Alla anzi illi joħloq lil din il-familja, allura huwa Alla l-ewwel oriġinatur u ideatur tal-familja. Mhux hekk biss, Alla fih innifsu ukoll huwa familja, ħaġa li hija tant intrinsika għat-twemmin tagħna nisrani, naħseb huwa kif ngħidu l-ikbar misteru tal-fidi nisranija, l-ikbar domma, u li ma tantx naħsbu fuqha minn dan l-aspett. Il-familja tat-Trinità. Alla fih innifsu laqas huwa waħdu imma komunjoni, huwa reċiproċità, hemm imħabba bejn 3 persuni.
Jiġifieri anki l-istess fidi tagħna fil-bażi fundamentali tagħha Trinità Qaddisa qed tippreżentalna Alla illi ma jafx joqgħod waħdu. Aħna ngħidu no man is an island, laqas Alla. Issa Alla jista' kollox, Alla m'għandu bżonn ta' ħadd ta' xejn biex ngħidu hekk, imma Alla fil-kobor tal-imħabba tiegħu jgħix f'komunjoni il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Anki il-mod kif aħna insejħulhom, jew aħjar kif Alla nnifsu jażel li jsejjaħ lilu nnifsu u jirrivelalna fl-Iskrittura, jurina li hemm relazzjoni ta' familja, missier. Allora jekk hemm missier hemm l-Iben, hemm l-Ulied u l-Ispiritu Santu li huwa l-imħabba ta' bejn il-missier u l-Iben. Żgur li ħafna minnkom jgħidu li imma dan inti qed tissimplifika żejjed kif tista' tifhem it-Trinità b'dan il-mod. It-Trinità hija misteru, imma hija misteru ta' mħabba familjari. Allura diġà għandna mudell sabiħ ta' Alla illi ma jgħix waħdu imma jidħol f'relazzjoni. U din ir-relazzjoni Alla jkompli jesprimija meta joħloq il-bniedem. Għax il-bniedem ukoll huwa espressjoni ta' din ix-xewqa ta' Alla illi jkompli jħobb. Alla li tant jixtieq iħobb illi jagħmel fuq iġbija tiegħu lill-bniedem sabiex permezz tal-bniedem l-imħabba ta' Alla tkompli tixteret. U l-bniedem huwa raġel u mara. Għal darb'oħra hemm reċiproċità, hemm komplementarjetà, hemm żewġ persuni li għalkemm huma differenti minn xulxin imma jimlew jew jikkompletaw lil xulxin. Mhux sewwa li l-raġel li l-bniedem jibqa' waħdu, ħanamlu għajnuna tot għalih. U mill-ġdid jekk naqraw sewwa l-Iskrittura u l-ktieb tal-Ġenesi f'dan il-każ, naraw illi m'hemmx superjorità, m'hemmx ir-raġel li huwa aqwa mill-mara, imma huma komplementari għal xulxin. Alla fil-fatt fil-bidu joħloq lill-bniedem, ma joħloqx lir-raġel, joħloq lill-bniedem. Il-bniedem huwa raġel u mara. Hekk jgħidilna wieħed mill-ewwel versi tal-ktieb tal-Ġenesi, preċiżament vers 27 tal-ewwel kapitlu, u Alla ħalaq il-bniedem fuq ġbietu, fuq ġbiet Alla ħalqu raġel u mara ħalaqhom. Araw kif sa mill-bidu tal-ħolqien l-imħabba fil-familja hija fundamentali għall-eżistenza umana. U biex inkompli fuq dak li kont qed ngħid u tgħidulna l-Amoris Letizia vers paragrafu 8. Il-Bibja li ġifier il-kelma ta' Alla hija miżgħuda mimlija b'familji b'ġenerazzjonijiet bistejjer ta' mħabba u ta' kriżi familjari. Fil-Bibja minn kull ktieb ieħor hemm il-kriżijiet familjari iva. X'ma kienx kriżi ta' familjari mill-ewwel dik tal-konflitt bejn l-ewwel żewġ aħwa, l-ewwel fratriċidju, qtil ta' Abel minn Kajin. Jew x'ma kienx hemm imperfezzjonijiet fil-familji ta' Abraham, ta' Isaac u ta' Ġakob, tant komplotti kontra xulxin, l-aħwa li komplettaw kontra ħuhom Giuseppi, illi eru għal-ħuhom għax missierhom kien qed jippreferih fuqhom. Jiġifieri x'irid jgħid dan kollu? Illi l-istorja umana, anke l-istorja ta' dawk li Alla għażel, hija mimlija imperfezzjonijiet. Il-familji li nsibu fl-Iskrittura huma l-bogħod milli jistgħu jissejħu l-familji ideali, il-mudelli perfetti. Anke kien nibqgħu ġejjin sal-familja mqazza, anke hemmhekk il-familja mqazza sabet ma' wiċċa diffikultajiet. Għaddiet mid-dubji tagħha. Ma kellux dubju Giuseppi forsi meta ġie biex jieħu lil Marija b'martu, speċjalment meta sar jaf bl-iben illi kellha li ma kienx tiegħu. Jiġifieri x'qed ngħid b'dan? Qed ngħid illi din hija l-istorja tagħna l-bnedmin, mimlija b'imperfezzjonijiet u m'għandhomx jaqtolna qalbna. U nistgħu allura nitilqu minn dan il-fatt biex nimmeditaw kif il-familja mhijiex xi ideal astratt. Imma biex nuża l-kliem tal-Papa hija ħidma li titlob sena minsuġa biħlewwa. Imma li sa mill-bidu tħabba twiċċa wkoll mad-dnub. Meta r-relazzjoni ta' mħabba tinbidel f'ħakma. U hawnhekk għandna messaġġ qawwi li qed jgħaddilna l-Papa. Dan huwa paragrafu 19. Jekk l-imħabba tinbidel f'ħakma, jiġifieri meta jien flok inħobb
nipprova naħkem, niddomina il-persuna l-oħra, jiġifieri nipprova nimponi li l-nifsi fuqha bl-idejat tiegħi, bil-karattru tiegħi, bil-mod ta' kif naħsibha u nġib ruħi. Meta jien l-persuna l-oħra irrida kopja tiegħi, hemmhekk dik ma tibqax imħabba, hemmhekk dik issir ħakma. Jiena nuża l-persuna l-oħra biex inħobb iktar li l-nifsi. U forsi hawnhekk diġà għandna l-ewwel messaġġ qawwi ta' eżami tal-kuxjenza dwar l-imħabba tagħna. Mhux biss fil-familja ta' fawx imma fil-ħajja tagħna, fir-relazzjonijiet tagħna. Meta jiena nipprova nħobb persuna oħra, kif qiegħed inħobba? Qiegħed inħobba biex inħobb li l-nifsi jew biex verament inħobb il-persuna l-oħra. Issa aħna meta nħobbu dejjem b'xi mod hemm xi ħaġa li tiġbed lejn nfusna. Jiġifieri kultant aħna ngħidu li nħobbu lil ħaddieħor u fil-verità nkunu nħobbu iktar lilna nfusna. Jiġifieri nħobb il-ħaddieħor sakemm ħaddieħor jissodisfa x-xewqa tiegħi. U meta nħobb il-ħaddieħor għax irrid nirċievi lura imħabba. Imma l-imħabba li jipproponi il-Vanġelu kif imbagħad se naraw hija mħabba li lesta tingħata bla ma tistenna xejn lura. Din hija sfida, din hija mħabba li titlob kif qed jgħid il-Papa hawnhekk biex nerġa' nuża l-kelma tiegħu ħidma ta' sena artiġjanali, jħobb juża din il-kelma l-Papa, hija ħidma artiġjanali. Kemm irid sabar u paċenzja bniedem tas-sena biex jibni, biex jinseċ, biex inaqqax, biex ipitter sewwa, biex fenna fjena, jiġini f'moħħi l-immaġni ta' presepju. Bniedem ta' sena kemm irid żmien biex joqgħod jippjana u jiet il-pasturi fil-presepju u jara kif sal-iċken dettal dak il-presepju sabiħ, dak il-kapolavur. Issa l-istess l-imħabba fil-familja timbena bis-sena. Mhijiex xi ħaġa tal-maġija li bakketta maġika inti tgħid imħabba perfetta. Le, din ma teżistix. U narawha wkoll diġà fl-iskrittura dawn il-ħafna ġrajiet ta' familji li għandna fl-iskrittura illi huma kollha eżempju ta' familji li kienu imperfetti imma ippruvaw jgħixu l-imħabba tagħhom bl-aħjar mod. Fl-iskrittura mbagħad għandna wkoll ktieb illi jesprimi verament bil-qawwa kollha is-sentimenti tal-imħabba bejn arus u arusa. Qed nirreferi għal ktieb tal-Anjiet illi huwa ktieb sabiħ immens, għandu letteratura tal-ġen u kieku kellna naqogħdu naqraw sew kapaċi anke niskruplaw kif dan il-ktieb qiegħed fil-Bibja fost il-kodba ispirati għax hemm kliem u hemm espressjonijiet li huma saħansitra erotiċi illi għanqlu anke ċerti sentimenti illi forsi ma tistennihomx minn ktieb fl-iskrittura. Hemm biex naqra sentenza waħda li forsi hija fost l-isbaħ f'dan il-ktieb. U tiegħi il-maħbub tiegħi, u jiena tiegħu, jien tal-maħbub, u tiegħi il-maħbub tiegħi. Naraw allura hekk din ix-xewqa ta' komplementarjetà u ta' reċiproċità illi hija espressa hekk fl-iskrittura kollha. Għalhekk il-kelma ta' Alla tgħidilna l-Amoris Laetitia ma tidhirx bħala sekwenza ta' ideat astratti, imma hija bħal sieħba fil-vjaġġ anki għal familji li qegħdin fi kriżi jew għaddejjin minn xi dbatija u trid turihom fejn għandha tasal il-mixja tagħhom. Dan il-kapitlu sabiħ jagħmel anki referenza għal ġrajiet ta' familji fil-Vanġelu, l-istorja ta' Ġesu nnifsu li ben ta' Alla li sar bniedem illi twieled propju ġo familja, imma mbagħad anki l-istejjer ta' familji illi ltaqa' magħhom Ġesu. Ġifieri Ġesu daħal fl-istorja ta' ħafna familji. Għandna fil-fatt paragrafu sabiħ 21 li jgħid hekk. Ġesu nnifsu jittwielet familja sempliċi li ma ddumx ma jkollha taħrab lejn art barranija. Huwa jidħol fid-dar ta' Pietru fejn il-kunjata kienet minduda marida. Jindaħal fil-mewt traġika fid-dar ta' Ġajru u f'dik ta' Lazzru. Jisma' l-karba taqtih il-qalb tal-armla ta' Najn quddiem bina mejjet. Jilqa' t-talba ta' missier dak li kien maħkum minn spirtu mbikkem fraħal ċkejken tal-kampanja. Jiltaqa' ma' pubblikani bħal Mattew u Zakkew fi djarhom u imqar ma' medimmin bħal mara li taqbad u tidħol fid-dar tal-Fariżew. Jaf x'inhu ma tħassib u tensjonijiet tal-familji u jdaħħalhom fil-paraboli tiegħu
mill-uliet li jħallu d-dar ifittxu ħajja ta' avventura li ben il-ħali, sal-uliet diffiċli b'imġibiet inspjegabbli jew vittmi ta' violenza. U jinkwieta wkoll għat-tieġ li jirriskja li jsir ħaġa imbarazzanti minħabba fin-nuqqas tambit jew minħabba ir-rifjut tal-mistiedna. U jaf ukoll xali kbir u għal familja fqira li titlef munita. F'din il-mixja qasira nistgħu nosservaw kif il-kelma talla, kif kont qiegħed ngħid, mhijiex sekwenza ta' teoriji fl-arja, imma ssieħeb fil-vjaġġ anki lil familji fi kriżi. Araw xi kliem sabiħ juża l-Papa biex jurina kif l-istorja ta' Ġesu hija wkoll storja minsuġa minn ħajja ta' familja. Lura l-programm tagħna wara dak l-intervall xkejken hekk mużikali fejn ħallejtkom idduqu mill-ġdid ftit mużika oħra sabiħa Love Changes Everything, infakkar lil dawk li naqdu magħna issa illi dan huwa programm tiegħi Francesco Piottart it-tieni minn erba' dwar l-eżortazzjoni apostolika post-sinodali tal-Papa Franġisku l-Ferħ tal-Imħabba. Il-ħin qed jafas u allura niġu għat-tieni kapitlu u ngħid xi ħaġa żgħira dwaru fil-qosor. It-tieni kapitlu kif spjegajt anki fl-introduzzjoni huwa dwar ir-realtà tal-familji illum. Fil-fatt l-isem tal-kapitlu huwa ir-realtà u l-isfidi tal-familji. Huwa kapitlu twil, fil-fatt huwa mifrux minn fuq il-kapitlu 30 sal-kapitlu 57, jiġifieri iktar minn 27 kapitlu, u jitkellem dwar il-familja llum. Il-Papa fil-fatt jitlaq minn ġdid minn perspettiva biblika biex imbagħad iqis il-qagħda attwali tal-familja illum. U iżomm saqaħ mal-art kif jgħidilna hu stess. Jislet ħafna mir-relazzjonijiet finali taż-żewġ sinodi u jaffronta bosta sfidi. U ħansemmi xi uħud mill-isfidi li jaffronta l-Papa li qed jgħixu l-familji ta' żmienna. Araw il-prattiċità, araw kemm hu saqaħ mal-art kif jgħidu stess. L-immigrazzjoni, per eżempju, huwa fenomenu qawwi, għax l-immigrazzjoni aħna forse laqas inħarsu leħ minn din il-perspettiva, hija immigrazzjoni ta' familji sħaħ. Sewa tantu hekk li fuq id-dajes li jaqsmu imutu, trabi, tfal, iweldu n-nisa li jkunu tqal. Ġifieri hija esperjenza migratorja ta' familji sħaħ. Isemmi wkoll iċ-ċaħda ideoloġika tad-differenza bejn is-sessi, il-famuża ideoloġija tal-ġeneru jew tal-gender illi qed nisimgħu ħafna dwar llum. Is-soċjetà relattivista ta' żmienna donna tgħidilna isma' laqas fadal differenza ta' bejn raġel u mara. Dak inti tiddeċidi int kważi tix sejjaħ lilek innifsek raġel jew mara m'hemmx kwalitajiet intrinsiċi fil-persuna li jagħtuha differenza ta' ġeneru raġel minn mara, u din qed idaħlu anki l-tfal tagħna fl-iskejjel qed jippruvaw jimponu fuq it-tfal tagħna anki fil-kodba li jistudjaw u jaqraw illi mhix importanti din id-differenza, meta fil-verità id-differenza importanti mhux biex neżaltaw id-differenzi ta' bejnietna, imma biex niċċelebraw illi aħna differenti u għalhekk sbieħ. Mill-kultura tal-provizorju, jiġifieri nuża kollox issa għal bżonn tal-mument u mbagħad narmi. Bit-Taljan għandhom dik l-espressjoni uża ġetta. Inti tuża ħaġa issa u tarmija. U mbagħad terġa' tixtri oħra ġdida. U allura magħha anki il-kultura tal-konsumiżmu. Għal-mentalità li għandna fi żmienna illi trid trażżan ir-rata ta' twelid u l-impatt tal-bioteknoloġiji fil-qasam tal-prekreazzjoni. Żewġ punti oħra illi qed jaffettwaw il-familji ta' żmienna. Il-fatt li rridu nżommu kemm jista' jkun baxxa ir-rata tat-twelid u dan speċjalment fil-punent. Anki l-impatt tal-bioteknoloġija fil-qasam tal-prokreazzjoni. Niddeċidu aħna kif u meta jkollna it-trabi, x'ikun il-kulur tal-għajnejn, kemm se jkunu intelligenti, programmazzjoni sħiħa bioteknoloġika tal-imot li ma nibqgħux naċċettaw l-uliet bħala don minn idejn Alla, imma isiru programmati. In-nuqqas ta' dar diċenti
anke f'pajjiżna, ġifieri, nies li qed jgħixu f'mandra, fiż-żibel. Anke jekk bejn 4 ħitan ta' dar u taħt saqaf, għal noqqas ta' xogħol. Anke l-prekarjetà, kemm għandna nies jaħdmu fil-prekarjat, jiġifieri dak huwa noqqas ta' dinjità tal-persuna. Il-problemi u l-abbużi tal-minorenni, il-pornografija li hija bħal kankru li jikol minn ġewwa l-soċjetà, l-attenzjoni u n-nuqqas tagħha għal persuni dgħajfa, bħal persuni b'diżabilità, illi għal grazza tal-Alla fi żmienna m'għadniex inżommuhom msakrin f'xi kamra jew taħt xi sodda, però forsi għadna rridu nikbru iżjed hekk f'din l-awareness, f'din il-kuxjenza dwar dawn il-persuni illi għandhom ħafna xjoffru lis-soċjetà bil-pożittività tagħhom, bl-ottimizmu, bis-sabiħ u bis-sempliċità tal-ħajja tagħhom. Ir-rispett lill-anzjani, l-anzjani llum saret soluzzjoni faċli illi nitfgħuhom f'xi dar, għax il-ħajja tal-familja saret wisq maġla biex inżommuhom magħna. U allura tlifna dik ir-rikkezza li l-Papa ħobb isejjaħ li jkollok in-nannu jgħix id-dar u jsemmi l-eżempju ta' Benedittu 16 innifsu li jgħid li għalih huwa rikkezza għax jgħix ribu u appunta riferiment għalih. Mid-dekostruzzjoni ġuridika tal-familja, kelma daqsxejn tqila, ifisser li llum donnu laqas it-terminu familja m'għadu aċċettat, għax fejn qabel il-familja kienet ir-raġel u l-mara u l-uliet, illum qed nipproponu, skużawni, modelli ġodda tal-familja. B'tali mod li libna ta' taħt fuq l-idea tradizzjonali tal-familja. Għal-vjolenza fuq in-nisa, illi forsi mhux f'pajjiżna daqshekk imma hija realtà wkoll li teżisti ħafna fis-soċjetà tagħna. Il-Papa jinsisti fuq il-konkretezza li aspett fundamentali ta' din l-eżortazzjoni. U l-konkretezza hija r-realiżmu illi jagħmlu differenza sostanzjali bejn teoriji ta' interpretazzjoni ta' realtà u ideoloġiji. Franġisku jikkwota kemm il-darba il-Familjaris Consortio dan id-dokument sabiħ tal-Papa Giovanni Paolo II u jafferma u hawnhekk nikkwota li jixraq li nagħtu attenzjoni lir-realtà konkreta għax dak li l-Ispirtu Santu jitlob u jrid jurulna wkoll l-istess ġrajiet tal-istorja li fihom il-Knisja tista' tasal biex tifhem aħjar u aktar fil-fond il-misteru taż-żwieġ u tal-familja. Jiġifieri qed jgħid isma' l-Ispirtu Santu jista' jkun li qed ikellimna illum li l-Knisja qed ikellimha fl-esperjenzi tal-familji tagħha. Mela jew naraw il-familji mhix għaddejjin għax forsi hemmhekk fil-problemi tagħhom, fl-isfidi tagħhom nistgħu nifhmu il-messaġġ li qed iwasslina l-Ispirtu. Għalhekk jekk ma nisimgħux ir-realtà, la nistgħu nifhmu l-esiġenzi tal-preżent u lanqas is-sejħat tal-Ispirtu. Il-Papa jinnota illi l-individwaliżmu li qed ngħixu fih illum kulħadd moħħu fih innifsu u ma jagħtix każ tal-ieħor u tal-oħra anki ħutu, missieru u ommu u liedu fil-familja, dan qed jagħmel aktar bitqila li persuna tagħti lilha nfisha b'mod ġeneruż. Jiġifieri għalfejn qegħdin qed ikun hemm inqas żgħażagħ li jimpenjaw ruħhom għal ħajja taż-żwieġ fit-tul. Għax għandna kultura individwalistika, il-jien, x'ħan iggwadanja jien, is-suċċess fil-karriera tiegħi, kemm ħajkolli flus il-bank, kemm għandi ma nafx shares il-bank jew bonds. Dawk huma il-prekkupazzjonijiet ta' ħafna nies illum. Jien kif ħankun aħjar. U allura f'soċjetà li hija importanti l-individwu biss, m'hemmx lok illi jinnaqsam mal-persuna l-oħra, illi jien naċċetta differenzi tal-ieħor jew tal-oħra, illi jien inħobb u nagħti ħajti għall-persuna l-oħra. U dan huwa ritratt tajjeb tas-sitwazzjoni. Paragrafu 34 jgħid hekk: nibżgħu mis-solitudni. Nibżgħu mis-solitudni. Nixtiequ spazju ta' protezzjoni u ta' fedeltà. Nixtiequ li ngħixu fi spazju fejn iħossuna protetti u fejn il-persuna l-oħra tkun fidila lejna. Sewwa jiġifieri aħna nkunu għalija il-persuna illi lilha jridu jħobbu l-ħin kollu dejjem. Nixtiequh dan. Imma fl-istess waqt qed jikber il-biża' li ninqabdu f'relazzjoni li tista' tellef is-sodisfazzjon tal-aspirazzjonijiet personali tagħna. Ġisu dan l-isbilanċ minnaħa ma nixtiequx inkunu weħidna, nixtiequ l-min iħobbna, u minnaħa l-oħra nixtiequ nilħqu l-aspirazzjonijiet tagħna u ħadd ma jtellifna dan. Issa kultant fil-familja biex int verament tħobb ikun hemm bżonn twarrab għal ġenb l-aspirazzjonijiet tiegħek. Forsi biżejjed inħarsu madwarna u naraw kemm persuni, kapijiet ta' familja, ġenituri,
għamlu sagrifiċi personali, forsi ma laħqux fejn ridu jilħqu, forsi ma kisbux l-impjeg aħjar, paga aħjar, forsi qatt ma nixxilhom jagħmlu dak il-kors fl-università u jaslu għall professjoni tagħhom. Għaliex? Għax issagrifikaw ħajjithom għall-imħabba tal-familja. Mhux qed ngħid illi wieħed m'għandux jitħaba tal-aspirazzjonijiet tiegħu, imma dan il-bilanċ hekk li l-imħabba tal-familja tiġi qabel kważi il-jien u l-aspirazzjonijiet personali tiegħi. L-umiltà tar-realiżmu jgħidilna l-Papa tenna biex bħala Knisja ma nippreżentawx xi ideal teoloġiku ta' żwieġ astratt, kważi mibni artifiċjalment, maqtuħ mill-qagħda konkreta u l-possibiltajiet reali tal-familji hekk kif huma llum. L-idealizmu jżommna milli nqisu żwieġ bħala dak li hu, jiġifieri mixja dinamika li fiha wieħed jikber u jirrealizza ruħu. Għalhekk laqas iridu nemmnu li l-familji nistgħu ngħinuhom billi noqogħdu ninsistu żejjed fuq kwistjonijiet dottrinali, bioetiċi u morali, mingħajr ma nqanqlu fihom il-ftuħ għal grazzja. Il-Papa anki jistieden li l-Knisja tagħmel ċerta autokritika tagħha nfisha biex tara kif qiegħda tippreżenta ir-realtà taż-żwieġ u l-familja. Jista' jkun li kultant nippreżentaw iż-żwieġ bħala ideal u żejjed biex jintlaħaq, u lura ħafna jeqgħu qalbhom, iż-żgħażagħ jeqgħu qalbhom għax jgħidu kif ħanidħol għal din it-tip ta' ħajja daqskemm tesiġi minni, daqskemm hu ideali, kif nista' niżżewweġ. U ħafna mbagħad jispiċċaw jibqgħu jikkoabitaw, jibqgħu jgħixu f'konvivenza ħajjithom kollha għax għalihom iż-żwieġ huwa ideal wisqoli biex jintlaħaq. U allura l-Papa jgħid li hemm bżonn niffurmaw il-kuxjenza tan-nies biex u mhux għandu sentenza sabiħa ħafna jgħidlek aħna msejħin niffurmaw il-koxjenzi mhux nippretendu li naħdulhom posthom. Jiġifieri inħallu lin-nies jagħmlu deċiżjonijiet tagħhom. Imma aħna ngħinuhom jiffurmaw il-kuxjenza biex jelħu dawn id-deċiżjonijiet u jdur lura għal dak li għamel Ġesu u jgħid Ġesu ippropona ideali esiġenti imma qatt ma naqas li bil-ħnina tiegħu ikun qrib lejn il-persuni dgħajfa bħas-Samaritana u l-mara adultera. Ekku, il-ħin tagħna jiġri, naturalment anke meta tkun titkellem fuq suġġett bħal dan li huwa pjuttost wiesa, trid il-ħin. U nirringrazzja jiġifieri li dawk li tagħmlu l-opportunità biex intella dawn il-programmi għax inħoss li b'dan mod tal-inqas qegħdin nagħmlu qed immissu fuq ta' jiġifieri qishom pinzellati lil dawn il-kapitli sbieħ ta' dan id-dokument biex xewqgħu it-tama li tmorru taqraw intom issa. Fil-fatt il-kapitlu 3 iħares lejn Ġesu. U ma nixtieqx illi nidħol fih illum għax inkella nirriskja li nfaqqar il-ġmiel ta' dan il-kapitlu u ħarsa lejn xtejdilna l-Knisja dwar iż-żwieġ u l-familja u allura jekk il-bambin irid nibdew bih fil-programm li jmiss biex imbagħad inkomplu anki fuq it-tliet kapitli suċċessivi. L-fadal li dan il-ftit spazju f'dan il-programm ngħid biss li barra id-dokument fih nifsu, diġà għandna proposti min-naħa tal-isfijiet tagħna dwar x'għandna nieħdu minn dan id-dokument, x'inhu t-tagħlim li għandna aħna nagħmlu ħtana verament. U qed ngħid dan għax innutajt u dan ifisser li l-isfijiet tagħna verament qed jippruvaw japplikaw u jinterpretaw dan id-dokument tal-Papa u x-xewqa tiegħu. Innutajt illi b'mod partikolari l-Isqof Tawdex, Monsignor Mario Grech, fiktar minn intervent wieħed minn kamilu li ħarġ id-dokument, irrefera għalih. U nittama li jkolli l-ħin forsi fl-aħħar programm li nirreferi għal xi punti li semmaw dwar l-applikazzjoni. Fost l-oħrajn għamel diskors tajjeb ħafna lis-saċerdoti, forsi dak kien iktar indirizzat lilhom dwar kif huma għandhom qabel xejn jaqraw dan id-dokument u japplikawh. Però wara dak kien għamel ukoll omelija, iktar minn omelija waħda f'okkażjonijiet differenti, fejn tkellem dwar l-Amoris Laetitia u l-aħħar li tkellem kien propju diskors fil-bidu tal-Avvent fejn mill-ġdid reġa' insista fuq ċerti punti li qed jipproponilna l-Papa kif għandna nimxu mhux b'rigorizmu żejjed, speċjalment dawk li għaddejjin minn sitwazzjonijiet diffiċli, imma
bil-blit tal-ħnina u tal-imħabba, b'din il-loġika tal-pastorali tal-ħnina li jipproponi l-Papa f'din l-eżortazzjoni. Jina se nara hawnhekk il-programm tiegħi tal-lum, inħeġġitkom u nistedinkom għal tielet programm din is-sensiela fejn inkomplu din il-mixja tagħna ma' din l-eżortazzjoni bit-tama li bekk nistgħu napplikaw iżjed għal ħajja tagħna konkreta u għas-sitwazzjonijiet konkreti tagħna anke f'pajjiżna dan it-talim sabiħ tal-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku. Jiena Francesco Piottart insellmilkom.